Emlink jesta nistenne wara. Din tider li l-frazi imposta minn Kastilja biex kull ministru, segretarju parlamentari u deputat laburista iwieġeb biex ma jweġibx dwar is-sitwazzjoni imbarazzanti li spiċċa fija l-gvern meta sar magħruf li 17 Black qiegħed ta' direttur mill-konsorzju li bena l-Power Station. Issa anke s-segretarju parlamentari Silvio Parnis bħal kumplament ta' sħabu tenna din il-kantalina meta mistoqsi minn Net News jekk jaħsibx li l-Ministru Konrad Mizzi u ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Chembri għandhom xi jirriżenjaw iwarbu jew jitwarbu wara dak li kien żvelat ftit tal-jiem ilu. U baqa bl-istess kantalina wkoll meta mistoqsi jekk jaħsibx li almenu għandhom iwarbu sakemm tintemm l-inkjesta u jerġgħu lura fil-karigi tagħhom jekk isimhom jitnaddaf. Nerġenej hemm l-inkjesta, l-esu tal-inkjesta u jinoqgħod fuq l-esu. M'hemmx lokki li warbu ma taħsibx li għandhom warbu għalmenu sakemm għaddija l-inkjesta, mbagħad jekk jitnaddaf isimhom jerġgħu lura. Jiena naħseb li hemm l-inkjesta, nistennew l-inkjesta bil-esu tal-inkjesta. Sa tattant waqt se għaddija l-inkjesta. Iwarbu għalissa, jekk jitnaddaf isimhom, jekk isimhom joħroġ nadif jerġgħu jitħol. Jiena tal-opinjoni tiegħi li hemm l-inkjesta għaddejja mbagħad wieħed jara wara l-inkjesta. Din il-mossa tidher li waħda komuni għad-deputati laburisti li qed isibuha diffiċli jiddefendu lill-Ministru Konrad Mizzi u lill-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Chembri. Minnaħa tiegħu, il-Ministru Mizzi kien imċanfar mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM li qed jagħżel li kontinwament jaħrab lill-ġurnalisti fl-attivitajiet li l-Ministeru tiegħu stess ikun feta għall-medja. Dwar dan l-IGM qal li l-Ministru Konrad Mizzi qed jilab noli biex jaħrab mill-mistoqsijiet.